Wara illi tul din il-ġimgħa ġie żvelat li l-poplu Malti Wawċin steraq madwar 50 miljun euro mill-Gvern Laburista fl-aħħar 8 snin mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma, minflok il-Prim Ministru Robert Abela mela apoloġija u offra soluzzjoni tanġibbli dwar kif se jkun qiegħed irod lura l-flus lill-poplu huwa għażel li jitfa' din il-problema taħt it-tapit. Anzi, għażel li attakka b'mod partiġan lil Partit Nazzjonalista sempliċi raġuni li semma leħnu favur iċ-ċittadini li spiċċaw vittma ta' dan is-serq sfaċċat, serq li kien konfermat minn rapport tal-NAO li għadu jrid jiġi pubblikat. Waqt attività politika nħadd filgħodu l-mexxej Laburista injora għal kollox il-fatt illi l-indikazzjonijiet kollha qed juru illi l-poplu qed jinsteraq mal-5 miljun euro fis-sena mill-kontijiet tad-dawl madwar 2 miljun euro oħra fil-kontijiet tal-ilma. Robert Abela mhux biss injora l-appelli ta' mijiet ta' nies minn kull strata tas-soċjetà li huma konxi li qed jinsterqu l-flus minkejja l-lajta li roħsu l-kontijiet tal-enerġija, iżda injora l-istqarrija li għamel 3 snin ilu l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat, illi effettivament kien ammetta illi hemm anomalija fil-kontijiet tal-arms. Il-wedi tagħna aħna nżommuhom u nimplementawhom. Ta' jkun hemm ċertu anomalija f'ċertu settur, dik l-anomalija issa l-arms kważi konkludew l-analisi tagħhom u għas-sena d-dieħla għandna soluzzjoni f'dan ir-rigward ukoll. Il-wedi tagħna aħna nżommuhom u nimplementawhom. Matul din l-attività b'mod mill-aktar surreali kienet diskussa wkoll it-tema ambjentali. Kemm importanti li nkomplu nseffqu pajjiżna. Li ġenerazzjonijiet futuri ta' pajjiżna jkun jistgħu jgawdu minn ambjent sabiħ ukoll li jintlaħaq dak il-bilanċ tant importanti bejn l-iżvilupp importanti għall-ekonomija tal-pajjiż u l-ambjent li huwa daqstant ieħor importanti għal pajjiżna. Dan fl-istess ġimgħa li fiha residenti f'Ħattar tippruvaw isemmew leħinhom sabiex iwaqfu lil ħaddiema ta' Infrastructure Malta milli qaċtu żewġ siġar protetti li kellhom aktar minn 70 sena. Dan apparti il-proġett kontroversjali fil-bypass tal-Imrieħel u l-isfreġu f'Kemmuna.